Serje ġdida bbażata fuq it-traġedja naturali ta' Pompei maħduma minn National Geographic qed tinħadem f'Malta. Is-serje se taqgħod fatti dokumentati dwar din it-traġedja naturali ma' drama bin-narrazzjoni tal-attur rinomat Tom Hiddleston filwaqt li se tixxandar b'mod esklusiv fuq Disney Plus. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici żar is-set Fort Ricasoli fejn qed tinħadem din is-serje u ltaqa' mat-tim tal-produzzjoni u l-atturi. Il-Ministru Bonnici elenka li din il-produzzjoni tkompli konferma kemm Malta saret id-destinazzjoni preferuta u stabbilita fil-qasam tal-films. Huwa komplejt li jinsab gburi li bil-frott tal-ħidma kbira li qed issir pajjiżna qed jattira produzzjonijiet internazzjonali filwaqt li jinħolqu opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità għal ħafna Maltin. Jakkumpanja lil Ministru Bonnici kien hemm ukoll il-Kummissarju tal-Films Johan Grech fejn irremarka wkoll kif jinsab sodisfatt bix-xogħol tal-ħaddiema u l-ħiliet tal-livell dinji li joffru għal produzzjonijiet li jinġibdu f'Malta. Madwar 65% tal-produzzjoni Surviving Pompei kollet tissir f'Malta, fosthom Villa Bologna, Fort Ricasoli u l-Park tal-Majistral u qed jieħdu sehem madwar 167 ħaddiem Malti f'setturi varji. Din il-produzzjoni Ingliża tikkonsisti f'3 episodji ta' madwar 60 minuta filwaqt li benefikat ukoll mill-programm tal-Cash Rebate.